Fil-Parlament it-Tnejn fil-għaxija l-Kap tal-Oppożizzjoni għamel sagħtejn jitkellem kontra l-budget u l-Gvern. Skontu fit-Tmien Snin il-Gvern ma għamel xejn. F'din il-Tmien Snin ma għamiltu xejn. Huwa sejjaħ is-żieda li ta' dan il-Gvern lill-pensjonanti bħala waħda miżera. Iż-żieda miżera li tajtu lill-pensjonanti. Quddiem miżura ambjentali fosthom żieda fl-għotja biex tinċentiva x-xiri ta' vetturi elettriċi u plug-in hybrids u anke pjan biex il-park tal-Inwadar isir masġar ikbar mill-Buskett, miżuri li anke rikonoxxew bosta ambjentalisti, Grech għalhekk. Hemm waħda biss li tista' titqis miżura li tirrispondi għal bżonn tas-soċjetà Maltija l-ambjent aħjar. Grech spiċċa jattakka l-investiment fl-infrastruttura u meta kienet jitkellem dwar il-miżura li l-Gvern jagħti trasport pubbliku b'xejn mis-sena d-dieħla u ddikjara l-kliem politika tal-molol. Wara li kienna ma tagħmlux bużullotti intom trix tmur l-ewwel infaqtu 700 miljun fit-toroq u issa trasport pubbliku b'xejn. Politika tal-molol. Fuq il-budget tenna fuq il-ħela u Grech qal li dan il-budget jonfoq u jberbaq. Faqtu kemm flaħtu. Li berbaqtu l-miljuni imma li mbagħad ma kontux kapaċi twiżnu biżżejjed il-bżonnijiet tan-nies. Grech kompla bid-diskors kontra pajjiżu Skontu Malta dejjem fil-qiegħ tal-grafs. Mhux kif ġabuna fl-aħħar snin li weduna li se nkunu laqgħa fl-Ewropa u fil-fatt speċċejna dejjem fil-qiegħ tal-graf. F'diskors mimli negattività, Grech attakka b'aggressività u insulta lill-Ministru għall-Finanzi u lill-Prim Ministru. Il-Ministru tal-Finanzi buġieħ ta' ras u Prim Ministru jistordi. Niksru naqra id-dwejja li għandkom qed tifhmu kif qiegħed jaħdimkom dan il-Gvern. Fost baqbiq u anki derjiet masħan, Grech qal li Malta għandha bżonn lilu biex imexxiha. Under new management. Hekk ser jiġri f'Malta.